Il-paċi ma'kom. Illum eżisti dal-jum ta' novena, il-komunità nisranija fil-parroċċa ħasbet illi tilqa u titlob fl-imkien maħutna li jarmaw għal-festa tagħna, fl-imkien ma' żgħażagħ li jistgħu jkunu preżenti anke magħna hawnhekk. U allura xtaqt illi illum inħallu l-Omna Marija għal darb'oħra taħt minn aspetti. Inħalluha u nistidnuha tkun mudell għalikom żgħażagħ li hawn preżenti u anke għalikom eżis li tgħinu fl-armar tal-festa fuq barra. Żewġ affarijiet li jolqtuni fikom huma l-ewwel ħaġa kemm intom nies ħabrieka. In-nies li jarmaw għall-festa huma nies li jistrinkaw ħafna, jagħmlu ħafna sagrifiċċju personali, jiddedikaw ħafna mill-ħin u r-riżorsi tagħhom sabiex meta nġu biex niċċelebraw ikonna anke l-ambjent ta' barra sabiħ. U din hija kwalità eżistijej illi nixtieqkom illi tkomplu tħadnuha f'dak li qed tagħmlu u tħadnuha aktar f'dak li se nipproponilkom. Nies li tistinkaw anke biex timitaw il-Omna Marija. It-tieni ħaġa hija intom tgħinuna sabiex il-festa ma niċċelebrawix biss ġewwa, imma niċċelebrawha barra. L-armar ta' barra eżistijej, nistgħu nħarsu lejh b'żewġ modi. Jew b'mod ta' dilettanti ħalli nsebħu l-pajjiż tagħna meta qed niċċelebraw u m'hemm xejn ħażin nħarsu lejhek. Però nistgħu anke nħarsu lejh b'mod ieħor. L-armar ta' barra jrid ifakkarna li l-fidi tagħna aħna ma ngħixuhiex biss fit-tempju fil-Knisja, imma rridu ngħixuha barra triq fit-toroq temm barra. U bl-istess mod kif insebħu l-ambjent ta' barra, irridu nħallu anke il-fidi tagħna issebbaħ ir-realtà id-dinja ta' barra mill-Knisja. U llum nixtieq nipproponilkom eżistijejt minn aspetti li se joqgħdu forsi iktar li żgħażagħ anke għalikom li qegħdin trabbu ġenerazzjoni żagħżugħa u anke għalina żgħażagħ li qegħdin hawnhekk. L-ewwel mudell eżistijej u virtu nixtieqkom tħarsu lejn Marija dak li jgħidilna l-ewwel qari meta jitkellem mill-umiltà. L-umiltà nixtieqkom li tħarsu lejha kif din it-tfajla żagħżugħa ħallit l-Alla jidħol fl-istorja tal-ħajja tagħha. Is-superf eżistijej m'għandux post tal-Alla f'ħajtu. Is-superf jaħseb hu, jiddeċidi hu, jippjana hu u jagħmel kollox hu. Il-bniedem umli huwa jaf li għandu bżonn l-Alla f'ħajtu u jħalli l-Alla jidħol fil-ħajja tiegħu. Iż-żgħażagħ ejjew ikollna din l-umiltà illi nħallu l-Alla jidħol fil-ħajja tagħna anke jekk ħarbat il-pjanijiet tagħna kif xi ftit jew wisq ħarbathom fil-Madonna. Ejjew niftħu l-oqsma tagħna kollha għall-preżenza tal-Alla. Fiż-żożija ikun hemm il-ħolm. Mhux biss fiż-żożija, anke meta tul biex tarmaw, dejjem toħolmu minn sena l-oħra x'jista' jkollna ġdid fil-Knisja u barra fl-armar tagħna. Ikollna l-ħolm tagħna. Però jew eżistijej kemm jista' jkun inħallu lil Mulej jidħol fil-ħolm tagħna u nħallu lilu imexxina fil-ħolm tagħna. San Franġis Assisi meta kien żagħżugħ, Alla inqeda bil-ħolm tiegħu biex rasal għandu. San Franġisk inxtaq illi isir nobli, kavallier nobli, u għalhekk rid imur għall-gwerra biex jirbaħ u jġib it-titlu ta' ser. U Alla nqeda b'dan id-delizzju tiegħu. Kellu ħolma, ra ħafna armi u Ġesu qallu hija warajja, inti jomlok jien, ma jtuhomlokx fejn ħadd tmur tiġġieled. U Franġisku rid jibda jimxi wara Ġesu mhux għax tant rid jgħix il-Vanġelu, imma biex isir nobli ħaseb li Alla ħajjetieh l-unuri ta' din-dinja. Il-Mulej qiegħda bihom pass pass. Anke eżistijej dak li intom tagħmlu jista' jkun dejjem tarġa' biex tħallu l-Alla jidħol anke fil-ħajja tagħkom. Ġesu jgħaddi mill-bibien magħluqa. Aħseb wara meta anke niftħulu l-bibien tagħna bis-servizz li nagħtu fl-armar tal-festa. Ġesu permezz ta' Gabriel daħal fid-dar u l-inna tibqa' jidħol fil-ħajja tagħna. Anke jekk xi drabi il-pjanijiet tagħna u tiegħu mhux dejjem jaqblu.
Però se jurina l-ħolm tiegħu għalina. Dak li joħlom Alla likom eżistijaj u dejjem l-isbaħ u l-aħjar. It-tieni ħaġa nixtieq nipproponi l-Marija bħala mudell fi Żożija. Il-Madonna meta Alla daħal f'ħajjitha, Alla ħadem fuq ġisimha. Il-Madonna tqalet f'ġisimha, f'ġufa. U kemm għandna bżonn speċjali fl-età taż-żgħażagħ tagħna llum, illi nħallu l-mulej Ġesu ikun is-sit tal-ġisem tagħna. Jekk nirriflettu ftit illum eżistijaj, għandna diversi dnubiet popolari illi jmorru kontra il-ġisem tal-bniedem, fejn Alla m'għadux is-sit ta' ġisimna. Per eżempju, il-pornografija li saret tant aċċessibbli eżistijaj permezz tal-internet. Tant żgħażagħ mhux biss waqgħu vittma ta' dan id-dnub. Mument fejn il-ġisem tal-bniedem nirriduċuh għal pjaċir u l-persuna magħna ma tfissa tibqer xejn ħlief biex tagħti gost lili. Huwa mument fejn inħallu l-Madonna eżistijaj tfakkarna li Alla huwa s-sit ta' ġisimna, m'għandniex dritt nagħmlu b'ġisimna li rridu. Dnub ieħor popolari, forsi mhux daqshekk f'pajjiżna però qed jiżdied, huwa l-abort. L-abort daħal fl-Amerika 40 sena ilu blajta famuża li l-mara għandha dritt fuq ġisimha. U ħadd ma jindaħal li l-mara x'tagħmel, dik hija parti minn ġisimha u bħalma tiddeċiedi li tmur taqta' difreha, tista' tiddeċiedi li tneħħi parti minn ġisimha għaliex ma nħarsux lejha bħala ħajja oħra. Għandek dritt fuq ġismek. Dil-filosofija waslet għall-abort u dil-filosofija qed tidħol f'Malta. Aqraw x'qed jiġi miktub fuq il-gazzetti tagħna kull nhar ta' Ħadd fejn jidħol l-abort. Ittra lem u artiklu law fin qed tidħol. Dil-mentalità eżisti li faċilment taħkem l-età żagħżugħa meta hemm ħafna esperimenti fuq livell sesswali u niġu fit-tqala li ma ppjanajniex u allura nsibu soluzzjoni faċli li neħilsu mit-tarbija meta għadha fil-bidu tagħha u laqqas ngħidu li tarbija biex il-kuxjenza nħalluha kwieta. Iż-żgħażagħ Marija turina li Alla għandu dritt fuq ġisimna. Ġisimna ma nagħmlux li rridu. It-tielet ħaġa sistijaj. Il-Madonna tista' tkun mudell fl-età żagħżugħa. Il-Madonna kienet però l-mixja tagħha waslitha b'mod uniku li tkun differenti mill-bqija tal-ommijiet. U din ix-xejn li tispira l-età taż-żożija. Iż-żgħażagħ li jridu jimxu wara Ġesu bil-fors ħajkunu differenti mill-bqija taż-żgħażagħ tal-lum. Tibżawx tħossukom waħedkom, tibżawx tkunu intom differenti mill-oħrajn. Il-Madonna kienet waħedha, kienet differenti mill-oħrajn fil-mixja tagħha. Tiġux maħkuma mill-mentalità li tridu tintoġbu mill-oħrajn. Tibżawx tkunu differenti għal Ġesu Kristu fil-ħajja tagħkom. Tibżawx il-valuri tagħkom ikunu differenti minn sħabkom. Meta mortu ħadtu drink Paċeville, tibżawx tgħidlu le tiħtlu f'gentleman's bar li huma gentleman xejn. Tibżawx tgħidu le għal one night stands. Tibżawx tgħidu le għal dating li jibda mill-ewwel fuq livell sesswali. Tibżawx tkunu differenti. Marija ma beżatx tkun tfajla differenti mill-oħrajn. Għax meta għandkom il-Ġesu f'ħajjitkom jagħmilkom differenti. Ħadħallsu prezz. Però worth it jekk skoprejtu l-Ġesu fil-ħajja tagħkom. It-tielet aspett li nixtieq nipproponilkom eżistijaj, kemm żgħażagħ anke intom. Marija bħala mudell tagħna fiż-Żożija. Marija bħala tfajla żagħżugħa tmur taqdi l-Elisabetta. Tajjeb dak li qegħdin tagħmlu. Żożija ħafna drabi li nagħmlu affarijiet li nixtiequ nagħmlu aħna għall-ġid tagħna, għall-futur tagħna. Studju, karriera, devertu. Dak li qegħdin tagħmlu intom fl-armar tal-festa.
Pero ejjew eżistijej, nieħdu l-Marija bħala mudell illi tiftaħ ftit l-orizzonti tagħha. U ma tajjeb li qegħdin nagħmlu, ejjew ma nibżawx indaħlu l-element ta' volontarjat viżavi l-foqra, nies li għandhom bżonna. Bl-armar issebħu pajjiżna, il-belt għażiża tagħna l-Isla. Però bl-idej tagħkom tistgħu wkoll issebħu il-qalb ta' tant nies li għandhom bżonn il-karità materjali. Poġġu lilkom infuskom għad-dispożizzjoni tal-Karl Ċipriet. Ejdulu ibatna f'dar ta' xi ħadd li għandu bżonn nimbajdu ilu, ħanaħdmu bl-istess entużjażmu kif naħdmu għall-festa u nsebħu il-minu fqir, inżejnuh bl-imħabba tagħna. Eżistijej, fi żminijietna mhux jonqosiet, jiżdietiet in-numru ta' nies li għandhom bżonn il-karità u s-solidarjetà tagħna. Skont l-aħħar statistika eżistijej fl-Ewropa, skont l-standards tal-lum f'Malta għandna 15.5% ta' nies illi bl-standards tal-lum huma foqra. X'tajta? 15% tal-popolazzjoni Maltija bil-livell Ewropew hija meqjusa f'ira. Aħna eżistijej fil-komunità nisranija irdu naħallu l-Marija tkun mudell, l-enerġija mo speċjali ta' żożija tagħna. Ninvestu anka f'karità u f'solidarjetà. Żgur li f'dil belt għażiża tagħna hawn nies li għandhom bżonn l-imħabba u l-karità materjali tagħna. Ġesu qalilna il-foqra dejjem magħkom. Mid-9 ta' Settembru l-hemm, fittxuhom, poġġu lilkom infuskom għad-dispożizzjoni tal-parroċċa u morru ibnu mhux biss it-toroq, immebnu dawn id-djar fejn hemm il-faqar f'pajjiżna. 5 aspetti eżistix għad niproponilkom. Marija bħala tfajla żagħżugħa, il-mixja ta' fidi tagħha għamlitha dejjem ma' San Giuseppe. Ma għamlitix waħedha. Marija għamlet il-mixja tagħha f'kuntest ta' familja. U nixtieq nagħmel tħeġġiġa lilkom iż-żgħażagħ eżistijej. Tinqatawx mill-familja tagħkom. Ħafna drabi żożija huwa mument meta wieħed irid jitlaq mill-eruq tiegħu ħajsib postu fid-dinja, fis-soċjetà. U konsegwenza ta' hekk il-familja taqla l-ewwel daqqa ta' ħarta. Però Marija tkompli mixja ta' fidi flimkien ma' Giuseppe fil-familja tagħha. Ejjew eżistijej, ma ninqatawx fuq l-eżempju tal-Madonna, ma nitbedux mill-familji tagħna. U mhux biss ma nitbedux b'kapriċċ, però lanqas ma nħallu l-istess affarijiet tal-Knisja ibeduna.